F'diskors ieħor ta' kampanja elettorali Bernard Gregg baqa' xott mid-dettalji li suppost isawru l-wedjiet tiegħu stess. F'diskors f'attività politika f'Raħal Ġdid, Bernard Gregg kompla jikkonferma kemm idejquh il-mistoqsijiet li tolbu minnu id-dettall dwar dak li suppost qed jipproponi. Hawnhekk ukoll filwaqt li tkellem dwar il-weda tiegħu brabta mal-ODZ spiċċa jtenni li n-nies ser ikollhom joqogħdu fuq il-kelma tiegħu u xejn aktar. Dan filwaqt li stqar li hu ser jagħti biss direzzjoni biex isiru il-wediet mingħajr ebda konoxxenza ta' kif dawn fil-fatt ser jitwettqu jekk ikun Prim Ministru. Joqogħdu jsaqsuni jekk identifikajtx jekk u hekk, ħasbu li aħna għandna l-politika tal-istampi. Aħna impoġġu l-ideal, aħna impoġġu l-policy, d-direzzjoni u serħu raskom li kull sena fil-gvern il-kelma tiegħi inżomma. F'diskorsu huwa spiċċa jbeżża b'dikjarazzjonijiet fatwalment skorretti, spiċċa jgħid li Gvern Laburista wiegħed ħafna u ma wettaq kważi xejn. Dan għalkemm Gvern Laburista wettaq 90% tal-manifest elettorali li fuq taħ il-mandat il-poplu fl-2017. Tinsewx daw, weduk ħafna. Mbagħad ma għamlu kważi xejn. Fis-sfond tal-konfużjoni li għandu Bernard Gregg biex jipprova jispjega l-wediet li ma jafx id-dettall dwarhom, kandidata tal-Partit Nazzjonalista spiċċat tajt dan il-kliem. Aħseb wara la nkunu fil-gvern se nagħmlu jiena ngħid